Quddiem l-isfidi li qed jaffaċċja l-poplu l-Partit Nazzjonalista huwa gvern alternattiv bi proposti konkreti li permezz tagħhom inti tkun tista' tgħix ħajja aħjar. Dan kien il-qofol tal-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta nħadd filgħodu kien intervistat waqt il-programm Analiżi fuq Net Television. Dwar l-isfida tal-għoli tal-ħajja, Bernard Grech qal li din hija kriżi qed taffettwa lil kulħadd. Għalhekk huwa essenzjali l-gvern ma jibqax biss jitkellem fuq din il-problema iżda jsib soluzzjonijiet konkreti. Għandna Roberta Bela li qed jieqaf fil-mument fejn qed jgħid din hija problema internazzjonali ma nista' nagħmel xejn. Bernard Grech qal il-Partit Nazzjonalista huwa determinat biex indirizza din il-problema bi proposti konkreti, fosthom proposta li jkun hemm fond nazzjonali li jgħin lil dawk kollha li jimpurtaw u jesportaw. Ħriġna bi proposti li huma proposti b'saħħithom. Proposti illi llum għandek diversi msieħba soċjali li qed jgħidu iva sew qed jgħid il-Partit Nazzjonalista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista għamel referenza wkoll għal proposta li ma tkunx intaxxata iż-żieda għall-għoli tal-ħajja magħrufa bħala kola. Dan is-suġġeriment ħareġ mingħand il-UHM, aħna ħaddannieh, iddiskutejnieh, rajnieh li hu tajjeb u mbuttajnieh il quddiem. Roberta Bela jibqa' jimpika, jibqa' jinsik u jibqa' joħodlok il-flus bit-taxxa anki minn żieda tal-għoli tal-ħajja. Min-naħa l-oħra pajjiżna għandu gvern immexxi minn Prim Ministru li huwa mifxul bil-problemi interni li għandu. U Roberta Bela jerġa' jinsik, jerġa' jabbandunak, jerġa' ma jagħtix każ għaliex huwa biss mifxul bil-problemi interni. U berrefera għal dak li qal il-Ministru Clyde Caruana li fi 17-il sena oħra il-popolazzjoni ta' Malta jista' jkun li titla' għal 800,000 persuna, ħaġa li żgur li se tħalli impatt fuq pajjiżna. Qal il-Partit Nazzjonalista minn dejjem ilu josserva din ir-realtà li qed jaffaċċja pajjiżna. Kien hawn fejn saħaq fuq il-bżonn ta' mudell ekonomiku ġdid li jibbaża verament fuq il-kwalità u mhux fuq il-kwantità. Li mmorru għal pilastri ekonomiċi li permezz tagħhom għandek bżonn teqret l-ambjent ta' pajjiżna, m'għandek bżonn tkompli ddaħħal l-għexieren tal-eluf ta' barranin biex issostnieh. Għall-Partit Nazzjonalista l-ambjent huwa priorità għalhekk huwa kommess li jibqa' jindirizza dan is-settur b'mod tanġibbli fejn iċ-ċittadini jingħataw id-dritt fundamentali tagħhom li jkollhom ambjent san. Id-dritt li nħarsu l-ambjent ma jibqax biss miktub fil-Kostituzzjoni bħala prinċipju, imma li dak id-dritt issa nagħtuh liċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Illi huma meta jridu jħossu li l-ambjent huwa taħt teddida jistgħu jmorru il-qorti u jenforzaw dak id-dritt tagħhom għal ambjent san. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista refera għal fatt li Roberta Bela ħataf fl-Istazzjon Nazzjonali biex il-poplu ma jkunx jaf il-verità. Allura jibqa' jikkontrolla direttament Roberta Bela, direttament il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' TVM qed nagħmilha ċara din l-allegazzjoni, min irid jagħmel azzjoni u mbagħad noħorġu għall-verità. Intant Bernard Grech ferraħ lill atleti Maltin li rrappreżentaw lil pajjiżna fil-lob tal-pajjiżi żgħar b'dan is-suċċess ikompli jimlih b'kuraġġ. Tu pjaċir tarhom illi mhux biss jikbru bħala individwi imma jikbru wkoll akademikament u jikbru wkoll bħala sportivi. Bernard Grech appella sabiex l-iskola tal-isport li kienet bennina tal-Partit Nazzjonalista tkompli tissaħħaħ u jsir iktar investiment fiha.